sħiħa ta' attivitajiet li nibdew propju minn għada it-tnejn fil-5:30 ta' flaxija fil-Pjetà. Issegwi l-intervista mbagħad fis-6:30 ta' flaxija fil-Gargur. It-tlieta għandna żewġ lokalitajiet oħra, nibdew Ħalaxa fil-5:30 u nkomplu Santa Luċija fis-6:30 ta' filgħaxija. Nall-erba' żewġ lokalitajiet oħra, nibdew minn San Ġiljan u mbagħad il-Qawra. 5:30 San Ġiljan fis-6:30 il-Qawra. Il-ħamis għandna attività fis-6:30 ta' flaxija fil-pjazza tas-Siġġiewi. Is-Sibt li ġej ħankunu Għawdex kif dejjem nagħmlu kull nhar ta' Sibt fil-għaxija. Nibdew fil-5 ħażebbuġ, fis-5:30 il-Fontana, Kerċem fis-6 u nagħlqu l-attività prinċipali fin-Nadur. Ħallum 8 ijiem masreli oħra, bdejna ħaż-Żabbar, illum ninsabu hawnhekk il-Mosta. Il-ġimgħa li ġejja jekk Alla jrid inkunu qegħdin iż-Żurrieq. Partit Laburista ser ikun iż-Żurrieq nhar il-Ħadd li ġej. Grazzi ta' din l-attendenza numeruża tagħkom hawnhekk fil-Mosta biex nagħtu merħba u appoġġ kbir lill-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Is-saħħa lil Maltin hija t-tema prinċipali li minn hawn u ftit tal-ġranet oħra inqas minn xahar il-poplu Malti Wawċi ser ikun imsejjaħ sabiex jieħu deċiżjoni importanti għal pajjiżna. Jew jażel id-9 kandidati kollha kemm huma li jħobbu lil pajjiżna, lil Malta u Għawdex, jew inkella jażel il-mibeda. Il-poplu Malti Wawċi, intom li qegħdin hawnhekk, ix-xogħol tagħkom huwa sempliċi. Li tkomplu twasslu l-kelma u tikkonvinċu aktar Maltin u Wawċin sabiex fit-8 ta' Ġunju li ġej jagħmlu dmirhom u joħorġu jivvutaw lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, tal-Kunsilli Lokali u naturalment l-appoġġ tagħkom lejn il-persuna li trixtieq tkompli taqgħad u tkompli tagħti stabbilità lil pajjiżna. U hawnhu, Sinjuri l-aħmana, il-Prim Ministru ta' Malta, Dr. Robert Abela.
Xandira diretta mill-Mosta nilqaw l-telespettaturi u semmija tal-istazzjonijiet wan nilqaw ukoll il-daw kollha li teseguna fuq il-medja soċjali hawnhekk il-folla preżenti taħt it-tinda flimkien ma' din il-pjazza sabiħa ta' nies li laqgħu l-istedina tal-Partit Laburista qegħdin jagħtu merba bħalissa il-Prim Ministru u s-Sinjura tiegħu Dr. Lydia Abela li jinsabu hawnhekk magħna taħt it-tinda sabiex nagħtu bidu għal din l-attività il-Masreli li tilħaq il-qofol tagħha bla dubju ta' xejn matul din il-ġimgħa. Kellna ġimgħa ta' attivitajiet imma kif nagħmlu kull nhar ta' ħadd il-Prim Ministru Sinjora tiegħu anka diversi membri parlamentari, diversi deputati, ministri, segretari parlamentari, fuq kollox il-kandidati li huma il-protagonisti ta' 8 ta' Ġunju li ġej jingħaqdu l-kol flimkien f'attività waħda sabiex naturalment nagħtu merħba sabiħa u nisimgħu il-messaġġ tal-Prim Ministru. Nagħtu bidu għad-diskorsi minn hawn ftit tal-ħin ieħor fil-waqt li ser inkun qed insellem ukoll lill-kandidati tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li ser ikunu qegħdin jikkontestaw fuq il-lokalità tal-Mosta. Mill-ġdid, sinjuri, merħba fil-Mosta. Is-saħħa lil Maltin. Grazzi tal-li tinsabu magħna illum. Grazzi tal-li tinsabu magħna llum. Dawk li qed iseguna mill-mezzi tax-xandir, dawk li qed iseguna fil-medja soċjali. Nirringrazzjawhom tal-appoġġ kontinwu tagħhom. Grazzi tal-li intom il-kol għamiltu ġimgħa sħiħa ta' attivitajiet li kull fejn morna sibna appoġġ sabiħ għal Prim Ministru ġimgħa oħra importanti f'din il-kampanja elettorali baqa' ftit anqas minn xahar issa fejn iż-żmien ikun għaddejn u ovvjament iktar ikonna l-opportunità li niltaqgħu u nitkellmu ma' nies differenti. Grazzi minn qalbna tal-appoġġ kontinwu tagħkom. L-appoġġ tal-poplu, l-appoġġ lejn Partit Laburista fil-gvern li wettaq ħafna u ħafna wedit importanti u ser inkomplu nagħtu aktar minn dak li jixraq lill poplu Malti Wawċi. Sinjuri, il-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista, Robert Abela, u s-Sinjura tiegħu, Dr. Lydia Abela, hawnhekk fil-Mosta. Fil-Mosta. Grazzi tal-appoġġ. Sinjuri, ġimgħa sħiħa ta' attivitajiet. Ma nistax ma nibdiex billi qabel xejn ħallum 8 ijiem konna qegħdin f'Masreli
ħazzabbar u għar nofsinhar kellna maratona ġbir ta' fondi. Nixtieq ngħidilkom grazzi minn qalbi tal-ġabra sabiħa lill poplu Malti Wawċi irregala bħala investiment lill Partit Laburista. Jiena ninsab ħoma hawnhekk il-Mosta għaliex buri ngħid li fl-aħħar 8 snin qed ngħix hawnhekk huwa post meravigliuż. Illum nieħu l-opportunità wkoll kif ser ikollhom ċans jagħmlu il-kelliema li għandna hawnhekk f'din l-attività sabiex nawgura minn qalbi f'isem il-Partit Laburista jum l-omm it-tajjeb lill-ommijiet kollha Maltin u Wawċin. Ninsabu f'xandira diretta fuq televiżjoni, fuq ir-radju, l-istazzjonijiet One u anka il-medja soċjali tal-Partit Laburista. Kif nagħmlu f'kull attività, ser nilqgħu magħna lill-membri il-kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li jinsabu hawnhekk magħna llum. Nibda bi Claudette Abela Baldacchino. Niskużaw lil Daniel Attard li ma jinsabx magħna, Clint Azzopart de Flores, Thomas Bajjada, Jesmond Bonello, Steve Ellul, Maria Sara Vella Gafa u Jasmine Marshall li jinsab skużat. Daniel Attard wasal issa wkoll, fil-fatt insellmulu. U kont ħaninsa, mhix vera, Alex Aġus Saliba. Nilqgħu magħna wkoll. Nilqgħu magħna wkoll lill-kandidati tal-elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali f'isem il-Mosta, Abela Rachel, Aġus Decelis Anthony, Bonnici Pia, Buħaġar Andre, Farrugia Dani, Galia Anna, Greg Anthony, Greg Christopher u Portelli Chantel. Ma nsejt il-ħadd u xek. L-ewwel kelliem bi pjaċir nilqgħu lid-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit, Sinjur il-Perit Daniel Mikallef. Odwa mill-isbaħ u folla mill-isbaħ. Grazzi Mosta ta' din il-merħba sabiħa ħafna hawnhekk dal-għodu. U nibda dal-għodu biex insellem l-ommijiet Maltin u Wawċin kollha. Grazzi ta' dak kollu li tagħmlu kuljum, mhux illum biss. Mod partikolari ngħid grazzi kbira lil Ġenis l-ommi li tant u tant jieħdu paċenzja bija l-ewwel wieħed. F'din l-ewwel okkażjoni pubblika li għandi nibda biex insellem il-ħabib tiegħi, anzi il-ħabib tagħna Chris Fern. Konna, għadna u nibqgħu fiduċja assoluta fi Chris Fern. Min hawn ngħidlu jagħmel kuraġġ lilu, mara tiegħu Estrid u liedu l-familja kollha. Chris salaq l-ittra tiegħu nhar il-ġimgħa billi qal jekk pajjiżi jerġa' jsejjaħli, inkun f'pożizzjoni li nkompli nservih. Pajjiżek qatt ma waqaf isejjaħlek Chris. Aħna mhux ser nieqfu nsejħulek, tajt ħafna l dal-pajjiż, tajt ħafna l dal-partit, imma fadallek ħafna xtati. Fadallek ħafna xtati. U dal-għodu hekk kif wasalt hawnhekk. Inħobb nagħmilha ta' spiss domanda li l-nifsi, llum ħanaqsamha magħkom. Imma xi ġibna hawnhekk dal-għodu flimkien. Għalfejn qegħdin hawn.
U ftakart f'konverzazzjoni li kelli propju hawn il-Mosta, ftit ġranet ilu. Waqaft nitkellem ma' mara anzjana, bdiet tkellimni fuq il-partit, u qalt li kif il-Partit Laburista kien dejjem dak li ġabilha bidla għall-aħjar f'ħajjitha. Fi ftit kliem qalt li meta konna żgħar revana mill-ġuħ u l-faqar. Meta kbirna tagħna post fejn rabbu l-loliedna. U fl-aħħar snin issa li xjaħt. Kull sena saħħaħ lil pensjoni, raħħas lil kontijiet, żied lis servizzi li nagħmel użu minnhom u numru kbir ta' inizjattivi li huma ta' għajnuna għal uliedi u għan-neputijiet tiegħi. U f'dawk il-ftit sentenzi din il-mara li hija ġabret ir-raġuni li ġibna fl-imkien hawnhekk dalgħodu. Ir-raġuni li għalija nimmilitaw fil-Partit Laburista. Għax dan il-partit twaqqaf għal-kotra. Il-kotra li qabel ħadd ma kien jikkalkula. Il-kotra li l-bravi kienu għadhom u jibqgħu iħarsu lejha bħad-dubbien. Il-kotra li qabel ma kellix l-opportunità teduka ruħha. Jew aħjar, kien konvenjenti għal bravi li ma tħallijiex teduka ruħha. Il-kotra li għarfet ma' żmien taħżeb moħħha u mhux taġixxi b'qalba. Inbidlu ħafna affarijiet matul is-snin. Ħaġa waħda baqgħet l-istess. Dawk li minn għalihom li huma biss bravi baqgħu iħarsu lejn il-kotra bħala nies inferjuri. Anzi, sitwazzjoni marret għall-ar. Għax il-bravi anka bejniethom, anka fil-konfront ta' min jappoġġjahom. Tiftakru x'qalulna? Bit-tiers, bis-saffi, huma jaħsbu il-bravi li qegħdin fil-Premier u n-nies li jappoġġjaw lilhom stess iħarsu lejhom bħala ta' third division. Dik il-verità, għaluha. Aħseb wara kif iħarsu lejna. Dawn il-bravi baqgħu qatt ma aċċettaw li l-monopolju tagħhom fuq il-poter spiċċa. Aħna min-naħa tagħna rridu nkomplu naħdmu saqajna mal-art dejjem u biss brisq il-kotra, in-nies, il-familji, iż-żgħażagħ, l-anzjani, is-self-employed u n-negozji Maltin u Għawċin. Il-kotra trid li dan il-pajjiż jibqa' miexi il-qudiem. Il-kotra ma tridx il-kattiverja. Il-kotra ma tridx il-ħdura. Dan il-partit twaqqafaw għal-kotra, għadu għaw għal-kotra u ser jibqa' għaw għal-kotra. Qegħdin f'kampanja elettorali 4 ġimgħat oħra bħal dal-ħin preċiż inkunu l-counting hall ħanaraw il-verdett tal-poplu. U bħalissa għaddejjin s-soltu msomma, surveys kontra surveys. Okej, wieħed jarhom, imma ftakru dejjem li survey wieħed jgħod dak li riżultat tiegħu jasal biss jekk fit-8 ta' Ġunju mmorru nsamru vot ta' fiduċja fil-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Dak l-unika survey li jgħod. U għalhekk li rridu nibqgħu iffukati. Irridu nibqgħu iffukati. Ħaddieħor hija ċara ħafna li qata' qalbu jew mhux interessat li joffri soluzzjonijiet għal dan il-pajjiż. Jekk tosservaw, naħseb din hija r-raba' elezzjoni li fiha l-Partit Nazzjonalista ma jitkellimx dwar l-idejat. Kważi qas jintereshom li jiddiskutu u jħabbtu l-idejat. Ma jitkellmux fuq dak li jolqot in-nies ta' kuljum. U jridu l-pajjiż kif jingħaqad man-narrattiva tagħhom. Aħna
nitkellmu dwar kollox. Imma l-aġenda tagħna nagħmlu aħna u mhux ħadd ieħor. Għalhekk nieħu gost bħal nhar il-ġimgħa li għadda f'Santa Venera. Nara firxa wiesa ta' nies jitkellmu fuq oqsma tan differenti li jolqtuhom. Kif Gvern Laburista qed jagħmel differenza kbira f'ħajjithom. Minn hekk start snari u l-inġustizzji li sofrew minant il-bravi li dan il-Gvern qed ikompli jindirizza, għall-interventi dwar l-edukazzjoni, drittijiet tal-annimali, is-settur tal-kirjiet fost oħrajn. U fil-waqt li rridu nkomplu nitkellmu u niddiskutu, kruċjali li nibqgħu iffukati fuq l-implementazzjoni tal-manifest elettorali. Kruċjali nibqgħu naraw il-proġetti jsiru, kruċjali nibqgħu naraw il-liġijiet jiġu aġġornati. U la semmejt proġetti u qegħdin hawn il-Mosta, ma nistax ma nirrimarkax dwar it-trasformazzjoni totali li saret hawnhekk fil-pjazza. Proġett li kien jirrikjedi kuraġġ kbir, ngħid proset il-Kunsill maġġoranza Laburista tal-biċċa xogħol li jagħmlu u nappella l-Mostin sabiex jagħtu vot b'saħħtu ta' fiduċja lill-kandidati Laburisti kollha fl-elezzjonijiet lokali sabiex il-Mosta wkoll tkompli tara it-trasformazzjoni li jixirqilha. U kemm kienet sabiħa l-attività li kellna l-bieraħ. Sabiħa x'saret f'post fejn sa ftit xhur ilu kellna fabbrika legali tal-konkos li ħalliħor ħalla u llum hemm spazju miftuħ mill-isbaħ għal familji li għadu kemm infetaħ u sabiħa x'fiha rajna t-tnedija tal-kandidati Laburisti għall-elezzjonijiet lokali. 381 persuna li resqu l-qoddim biex jagħtu servizz il-komunità f'isem il-Partit Laburista. Nawguralhom kollha immejja ħantuhom l-appoġġ tagħna kollu ħbieb, kollha kemm huma jistħoqilhom l-appoġġ tagħna. Jien ngħidilhom grazzi bil-qudiem tax-xogħol tagħkom, grazzi lilkom u grazzi akbar lill-familji tagħkom li appoġġjawkom u jieħdu paċenzja bikom u ngħiduha kif inhi, xi ftit jieħdu paċenzja bina wkoll. U fl-aħħar xhur ħafna mill-ħin tiegħi proprju qattajtu nitkellem ma' dawn il-kandidati. Nitkellmu fuq il-lokal tagħhom, nitkellmu fuq il-politika in ġenerali, fuq il-partit. U ġieli tqum il-mistoqsija, imma għalfejn nidħol għal xi ħaġa hekk? Għalfejn tkun attiv politikament? Tiddedika l-ħin, taqla l-kritika, tnaqqas mid-delizzji tiegħek, tnaqqas mill-ħin għall-familja. Tagħmilha għax il-pożittiv tal-esperjenza huwa bil-wisq akbar minn dak li mhuwiex. Is-sodisfazzjon li tħoss meta tagħmel bidla pożittiva jagħmel dawk is-sagrifiċċji worth it. Dak il-proġett li tkun ħlom dwaru tara jitwettaq. Dik l-inizjattiva li tkun mexxejt il-qudiem u tara n-nies jibbenefikaw minnha. Dak huwa s-sodisfazzjon li jagħmilha worth it. Forsi ħafna jaħsbu li l-isbaħ momenti jkunu meta tintrebaħ xi elezzjoni. Tieħu gost meta jiġi riżultat sabiħ li tkun ħdimt għalih, ngħiduha kif inhi, bħalma tħoss id-diżappunt meta ma jiġix. Imma l-ikbar sodisfazzjonijiet jekk nieħu lili personali, ħanażel miżura waħda ta' din leġislatura. Is-sodisfazzjon u l-ferħ li ħassejt bħal da żmien sentejn immur il-Parlament u nara il-pass li jmiss fil-liġi tal-IVF jiġi approvat. Huwa sodisfazzjon li diffiċli nispjegah. Għalija dawk l-isbaħ momenti. Nara koppji mill-qutin fl-Strangers Gallery bid-dmugħ f'għajnejhom, nisimgħu l-istejjer tagħhom kien hemm Ramona miegħi wkoll. Huma sodisfazzjonijiet li diffiċli ħafna tiddeskrivihom, titesperjenzhom. Eżempju ieħor sal-bieraħ stess. Ġie ħabib tiegħi ħdejja il-kwartier il-Ħamru. Għalli rċevejt l-ewwel invit tiegħi għal tieġ ta' koppja gay. Jew meta nara żewġ irġiel jew nisa jżommu jdej xulxin b'imħabba. Inħoss sodisfazzjon li ngħid dik il-bidla li 11-il sen ilu kienet tidher impossibbli f'Malta, jien kont wieħed minn dawk li ħdimt għaliha.
U dawk sodisfazzjonijiet li jibqgħu miegħek u ma jneħħihomlok ħadd. Għalkemm ma jkunux jolqtuk personalment, tkun taf li jagħmlu differenza kbira l ħadd ieħor. U ħanati eżempju ieħor bil-Prim Ministru. Ma naħsibx li ħankun qed nikxef xi ħaġa konfidenzjali. Kemm daħħal riformi f'dawn l-4 snin? Kemm trid? Kemm trid? U rajtu kuntent kemm il-darba u wage supplements waqt il-Covid isalvaw 100,000 impjieg, stabilità fil-kontijiet, il-prezzijiet, stabilità fihom ukoll, riforma fil-kirjiet l-antiki b'10,000 persuna ħafna anzjani jiġi garantit saqaf fuq darhom. Imma waħda mill-aktar darabi li rajta kuntent Prim kienet meta ħabbar l-iskema New Hope. Tara ħafna uċuħit jiċċassaw. Nsejtuha antom? Ħafna minnkom insejtuha. Din skema li tgħin lil persuni li għaddew minn pereżempju kanċer. Ħafna minnhom teta żgħira li minħabba l-insurance ma jkunux jistgħu jieħdu loan biex jieħdu l-loan tagħhom. U Roberta Bella qal dan nies jidħol għalihom il-gvern biex huma wkoll jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom u kemm rajtu kuntent u sodisfatt meta ddaħlet il-miżura. Għall-grazzja t'Alla mhijiex miżura li tolqot eluf ta' nies. Imma dawk mill-qutin ifisser li bdiltilhom ħajjithom għall-aħjar ta' taħt fuq. Dawk huma l-bidliet li jbidlu ħajjet persuna u l-familja tagħha. Il-bidla tibqa' dik li tiddistingwina minn ħadd ieħor. U speċjalment fejn jidħlu dawk il-bidliet li jirrikjedu kuraġġ, dawk li il-bidliet tkun taf li l-forzi konservattivi ħajjippruvaw jopponuk fuqhom, dawk il-bidliet li jolqtu fil-laħam il-ħaj tal-ħajja tan-nies, dawk huma il-bidliet li twaqqafna lihom. Dawk huma l-bidliet li rridu naqgħu naħdmu għalihom, dawk huma l-bidliet li rridu nibqgħu nwettqu b'konvinzjoni u b'kuraġġ. Ejja nibqgħu iffukati ħbieb. Iffukati maqudin pon wieħed flimkien mal-Prim Ministru Roberta Bella naħdmu għal dak li nemmnu fih. Ejja ma nħallu lil ħadd jiżra xi mentalità fortizza. Irridu nibqgħu miftuħin, irridu nibqgħu nisimgħu il-kulħadd, irridu nibqgħu nisimgħu anke l dawk li jikkritikawna għax dik hija triq li waslitna s-suċċess, dik hija triq li mexxiet il dan il-moviment il-qudiem. ħaddieħor għalilna reġa' l-bieraħ. Bernard Grek għalilna li jrid jagħmlilna l-gwerra. Jista' jagħmel gwerer kemm irid u madwaru għandu min jifhem u min iħobbhom il-gwerer. Lilna preparati ħajsibna imma mhux ser joħodna fit-triq li jrid joħodna u jew il-bravi ta' madwaru. Aħna ma nagħmlux gwerer, aħna nresqu l-idejat, aħna nisimgħu n-nies, aħna niddebattu, naħdmu biex nikkonvinċu, imbagħad dejjem nemmnu fl-għażla tal-kotra. Ħadd ieħor irid il-firda, aħna nibqgħu naħdmu għall-għaqda. Ħadd ieħor Malta jgħid ħaġa u barra jagħmel oħra. Aħna konsistenti dejjem. Ħadd ieħor ma kull ċans li jkollu jobżoq fuq pajjiżna, aħna l-pajjiżna nħobbuh u niddefenduh dejjem. Ħadd ieħor b'kilba l-poter, aħna nibqgħu naħdmu biex nagħtu s-saħħa lil Malta, nagħtu s-saħħa lil Għawdex, nagħtu s-saħħa lil Maltin, nagħtu s-saħħa lil Lawċin. Nirringrazzjakom. Grazzi minn qalbna. Deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit Berid Daniel Mikallef. Sinjuri, wasal il-ħin issa sabiex nistieden biex jagħmel id-diskors tiegħu il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bella hawnhekk fil-Mostar.
Grazzi ħafna. Grazzi. Grazzi Mosta ta' dil-merħba verament sabiħa. Grazzi minn qalbi. L-aħna huwa akbar mill-jiena. Din il-għajta illi għamlet lil dan il-pajjiż suċċess, din l-għajta li nemmnu fiha, din l-għajta illi jinsa nibqa' nimbotta l-qudiem bħala mexxej ta' dan il-partit, iżda fuq kollox bħala Prim Ministru ta' dan il-pajjiż. Iva, il-ħajja mimlija emozzjonijiet u l-politika mhux binqas. U nistqar magħkom illi dil-ġimgħa kienet ġimgħa ta' ħafna emozzjonijiet. U kelli momenti fejn nistqar magħkom anke fuq livell personali. Hekk, ħassejt ħafna. Tkellimt ma' nies li huma lejali lejn pajjiżna, nies integri u integri ħafna li servew il-pajjiżna mingħajr ma ħarsu lejn kuluri politiċi. U tara f'għajnejhom dik il-weġa, id-dmuħ ta' min qed isofri inġustizzja. Inspjegabbli dak li tkellmu miegħi dwaru u dik il-weġa nħossha magħhom. U f'ċirkostanzi hekk b'dak li rajt quddiem għajnejja ftit hemm x'tista' tgħid jew x'tista' tagħmel. Tħossli anke li turjhom il-fiduċja sħiħa tiegħek kważi jaqqasuha biżżejjed. Jafu, u dan nies li tkellimt magħhom jafu illi żmien qatt jagħtihom raġun. Imma xorta isaqsu għaliex. Għaliex. Waħed minnhom qalli illi sakemm iż-żmien jagħtini raġun inkun taħt erba' piedi trab. Isemmulek fatti illi jikkonfermawlek ċertu dubji u ċertu mistoqsijiet li l-koll kemm aħna ta' rida tajba qegħdin insaqsuhom u li qegħdin nitħattu dwarhom u huwa għalhekk illi jien għamilt ċertu osservazzjonijiet f'dal aħħar jiem għalhekk ikkritikajt. Ħadd ieħor imbagħad sejħilhom attakki daw imma rawma ara tagħhom huma jemmnu illi għandhom id-dritt divin li jikkritikaw dak id-deċiżjonijiet illi ma jogħġbuhom. X'għandhom id-dritt divin għamluha sa dil-ġimgħa stess jemmnu li għandhom il-monopolju fuq is-sewwa. Anzi, is-sewwa huwa skont dak li jiddeċidu huma u skont dak li jiktbu huma. Jattakkaw il-ħajja privata tal-ġudikanti qabel jiddeċiedu sabiex jikkundizzjonawhom jiddeċiedu kif iridu huma. L-ġudikanti jesponulhom l-inkwiet ta' dar, jikkundannaw u jgħajru lill-Avukat Ġenerali, jinsolentaw sa dil-ġimgħa stess kemm lill-Avukat Ġenerali u kemm lill-Kummissarju tal-Pulizija, lis-segretarji permanenti li ħadmu magħhom, imma li ħadmu magħna wkoll għax ħadmu magħna issa saru kriminali għalihom. U s-siva, issa se jibdew proċessi illi jridu jsiru naturalment quddiem il-qrati tagħna, proċessi li kif spjegat tajjeb il-President tar-Repubblika iridu jsiru jitħallew isiru fis-serenità, però li nista' naħlefaw qudiemkom bħala bniedem lill-liġi u s-saltna ta' dritt huma parti minn ħajti bħala mexxej tal-Partit Laburista li tant inħobb lil dan il-partit u bħala Prim Ministru li lil Malta dejjem impoġġuha nġibuha l-ewwel hija ħaġa waħda. Kull min jaqdi lill-istat b'mod lejali u b'integrità sabni u se jibqa' jsibni spalla ma' spalla miegħu. Illum dalgħodu fil-gazzetti tal-Partit Nazzjonalista dawk li qalu li mhux sew li jiġu pubblikati ritratti fil-gazzetti tal-maġistrati ħassew huma li kellhom u setgħu jippubblikaw ritratt ta' kull segretarju permanenti li hemm iservi llum. Qalu
tafx kitbu fil-gazzetta tagħhom illum, qalu li uffiċjali fiċ-ċivil faċilment se jsibu lill-pulizija wara darhom. Jien lil dawk li jaqdu lil pajjiżna ser niddedika ħajti niġġieled għalihom, saħħti kollha għalihom, saħħti kollha biex inkun tarka tagħhom. Għaliex lil min iħobb lil pajjiżna jien imħabba ser rodlu lura u ma ser ħalli l-ħadd li l-ħadd jirrikattom talli jwettqu xogħolhom b'mod onest. Nies bħal Chris Fern li ħalla karriera professjonali warajh tefaħħa fil-ġemp biex ikun jista' jservi lil dan il-pajjiż. Nies bħalu m'għandhom qatt jispiċċaw fil-mira ta' dal-attakki kattivi. Nikkundanna b'mod assolut id-diskors kattiv tal-kap tal-oppożizzjoni jgħid illi Chris Fern għamel ħsara lil pajjiżna ma xwiċċ irid ikollok. Xwiċċ irid ikollok biex tgħid dak diskors. Chris, il-Partit Laburista gburi bik, Malta gburija bik. U għaliex aħna gburin, b'dak li inti tant ħdimt għalih, se nibqgħu naħdmu bis-saħħa biex ix-xewqa tal-poplu tkun rispettata bis-saħħa. Tafu intom, kull darba illi l-poplu iddeċieda kontra l-establishment, il-poplu ġie mżeblaħ. Però lill-poplu ħaġa waħda nixtieq ngħidlu llum. Kunu gburin u gburin ħafna bid-deċiżjonijiet li ħadtu f'dal-aħħar snin. Għax kien bis-saħħa tagħkom, kien frott id-deċiżjonijiet u l-għażliet tagħkom illi pajjiżna dejjem mexa l-qudiem. Iva lill-poplu ngħidlu, kien bis-saħħa tagħkom li tajna drittijiet ċivili ġodda, kien bis-saħħa tagħkom li rdupjajna l-ekonomija. Lill-poplu ngħidlu bis-saħħa tagħkom immodernizzajna lil dan il-pajjiż, bis-saħħa tagħkom għenna l-pensjonanti, bis-saħħa tagħkom bnejna middle class ġdida, bis-saħħa tagħkom li llum hawn mijiet ta' persuni li jistgħu jiċċelebraw jum l-om u nawgura lill-ommijiet kollha. Kunu gburin b'dan kollu u ejja ħanwettqu aktar u aktar. L-għażla tal-poplu titkun rispettata billi ma nħallu ebda forza twaqqaf lil dan il-gvern milli jimplementa l-programm li sentejn ilu nagħta mandat tant b'saħħtu biex iwettaq. U dik l-għażla nerġgħu intuha saħħa kbira fit-8 ta' Ġunju. Jien qalbi qawwija. Għandna grupp parlamentari illi jħobb lil pajjiżu. Jekk konna determinati, illum ninsabu determinati aktar. Kollha kemm aħna ffukati fuq kif se niksbu aktar għal dan il-pajjiż. Aruma huma jippruvaw jaqsmu daħlu xi feles bejnietna minn għalihom, imma minflok aktar isaħħuna. U dil-ġimgħa kienet iva ġimgħa ta' ħidma oħra b'saħħitha. Kienet ġimgħa fejn ħadna deċiżjonijiet importanti għal pajjiżna. Ħansemmi u xtaqt naqsam deċiżjoni waħda biss mid-diversi li ħadna. Il-kabinett ta' nhar it-tlieta. Deċiżjoni importanti fuq dak li jolqot il-ħaddiema, f'dak li jtejjeb il-kundizzjonijiet u l-għajxin tal-ħaddiema tagħna.
fl-aħħar elezzjoni fil-Manifest Malta flimkien konna minna weda. Weda illi ser nestendu il-kunċett ta' equal pay for equal work li sa issa kien jeżisti biss fis-settur pubbliku u li dal-kunċett konna se nestendu ħanka għas-settur privat. U hekk se nkunu qegħdin nagħmlu. Però l-affarijiet ma nagħmluhomx bla doċċ. Poġġejna u tkellimna kemm kien hemm bżonn u ma' kull min kien hemm bżonn, mhux biss il-korpi kostitwiti li minn hawnhekk insellmilhom ta' ħidmiethom, iżda l-operaturi nfushom. Dawk fil-manifattura, dak fis-settur tat-turiżmu, dawk in-negozji żgħar u dak in-negozji medji. U sodisfatt li wasalna għal żewġ raġunijiet. L-ewwel nett, naturalment għaliex wasalna. Flimkien, bħalma milna fuq inizjattivi oħra nsemmi iż-żidiet fil-paga minima nazzjonali u l-iskema stabbiltà. U għalhekk illi issa fuq dal-kunċett tal-equal pay for equal work se nagħmlu l-bidliet kollha meħtieġa fil-liġi ħalli lis-settur privat il-ħaddiema tal-kuntrattur, ġifieri fis-settur privat kollu il-ħaddiema tal-kuntrattur illi jagħmlu l-istess xogħol bħal dak il-ħaddiema illi jaħdmu b'mod dirett ma' min ħaddem fuq il-lan tax-xogħol u jkunu qegħdin jaħdmu fuq l-istess post tax-xogħol jitħallsu l-istess paga daqshom. Riforma oħra qawwija din li fil-jiem li ġejjin se nkunu qegħdin nagħtu id-dettalji tal-liġi b'saħħitha u li qbilna fuqha għal dan il-għan. Sodisfatt ukoll għaliex ħafna negozji adattaw għar-realtajiet illi qed ngħixu fihom u kienu huma stess illi ippreparaw biex jimplementaw dal-kunċett ta' equal pay for work of equal value fl-intrapriża tagħhom minn hawnhekk. Insellmilhom ilkoll dak imma huwa il-Partit Laburista, il-partit ta' kulħadd li jsib is-soluzzjonijiet għal ħaddiem. U biqbil tas-soluzzjonijiet insibuhom biqbil ma' min iħaddem. U hija dik l-armonija ekonomika u industrijali illi ġab il-Partit Laburista kemm ilu jmexxil dal-pajjiż dak huwa l-mod kif aħna nagħtu is-saħħa lil ħaddiem u fil-waqt iżda fil-waqt li aħna nieħdu d-deċiżjonijiet tal-pajjiżna ħadd ieħor tafu x'kienet jagħmel, ħadd ieħor kienet jitkellem fuq id-diżubbidjenza li qal irid jagħmel. Astaħa Bernard Grech il-bieraħ kien hemm ġurnalist u meta dal-ġurnalist taqsih qallu imma ma taħsibx li huwa diskors li jdarras li inti tgħid li tittamel gwerra qaddisa tafu x'wieġbu. Qallu Bernard il-ġurnalist qallu fil-verità jidher li l-uniku mod li nwaqfuhom huwa billi nagħmluhom gwerra. Laqqas staħa iwieġeb dal-mod. Però jiena ngħidilkom ħalluh jitkellem fuq il-gwerra li jrid jagħmlilna kemm irid. Aħna nitkellmu fuq il-ġid li rridu nagħmlu lin-nies. Qedtilkom fl-ewwel ta' Mejju taqgħux għal provokazzjoni. Taqgħux għal provokazzjoni. Meta tkellimtek kont naf x'ġej. Bħalma 3 xhur ilu kont wissejt dwar affarijiet oħra illi kienu se jiġru u ġraw. Establishment id-disprat għal poter jasal biex jagħmel minn kollox. Imma sakemm aħna sereni naħdmu għal pajjiżna ma tgħaddix tagħhom. Le ma tgħaddix tagħhom. Ejjew fil-ġimgħat li ġejjin ninnewtralizzaw il-provokazzjoni b'aktar ħidma, b'aktar imħabba lejn pajjiżna
u baktar kalma u ma jipprovokaw u aħna nistinkaw u ma jipprovokaw u fit-8 ta' Ġunju aħna nivvotaw. Biex imbagħad dakinhar ta' 8 ta' Ġunju aħna l-koll in-nies ta' rida tajba flimkien nagħtu sinjal ċar tas-sovranità tagħna. Sliftuni l-fiduċja tagħkom sentejn ilu għall-ewwel mandat tiegħi ta' dan jiena grat ħafna lejkom. Erġgħu isilfuni l-fiduċja tagħkom issa. Ħalli bis-saħħa ta' dik il-fiduċja issaħħu lill-gvern tagħkom biex ikompli jwettaq il-manifest Malta flimkien. Għaliex dak il-proġett jibqa' bisħaj jekk tibqgħu temnu fih u turu lill-establishment mill-ġdid li lesti tibqgħu tissiltu għalih. Ħaġa waħda ċara, huma se jagħmlu kampanji kattivi għax hekk jafu jagħmlu, b'hekk jiddelettaw. Kisru lil xulxin huma, kisru lil partit tagħhom stess, issa jridu jkissru pajjiż, iridu jxerdu l-firda u jriduna nkunu bħalhom. Imma qatt aħna l-moviment tan-nies qatt mu se jirnexxielhom jifirduna minn man-nies, qatt mu se jirnexxielhom jifirduna minn magħkom. Bħal Daniel kemm ħadd gost dil-ġimgħa fl-attivitajiet li kellna tal-partit. Vera ħadd gost nisma' il-kritika kostruttiva tan-nies, nisma' s-suġġerimenti. Il-professur Susan li tkellmet magħna dwar l-iskema stabbiltà, Alejandra li tħattet magħna dwar l-ekonomija, Erskine li tkellem dwar it-trasformazzjoni fl-industrija tal-kostruzzjoni, Viktor, ex-ħaddiem tat-Tarzna li bħal sħabu sofran ġustizzja, Svetlana, studenta fl-ewwel sena tal-liġi, Gerrit, veterinarju, Matthew, illi ħoloq VO biex jibni kuxjenza favur kirijiet ġusti, kienu l-kol fostna. Joffru jiċċelebraw l-attivizmu tagħhom biex niddiskutu flimkien kif se ntejbu l-ħajja tan-nies. Aħna tim Malta u se nibqgħu dak il-partit iffukat fuq kif dejjem se nibqgħu ntejbu il-ħajja tan-nies. Bħalma rridu nagħmlu hekk bis-saħħa tal-Kunsill immexxi mill-Partit Laburista għar-residenti ta' dan il-post sabiħ. U huma qalulna anzi kitbuha, qalulna jridu l-mosta lura. Il-mosta tal-mostin u aħna flimkien ma' dal-irġiel u nisa qegħdin hawn biex inservukom. Fl-aħħar snin kellna kunsill lokali illi ħadem bil-kbir u mela le ma kienx hemm fejn stajna koordinajna aħjar u mela ma kienx hemm fejn stajna fehmna xogħol aħjar, imma l-mostejn inħeġġiġhom issaqsu din id-domanda. Kien kunsill li ħadem iva jew le? Tafu għal-rispost intom u għalhekk kagħtu fiduċja li t-tim qawwi ta' kandidati li għandna ħalli nibnu fuq it-tajjeb u ntejbu fejn hemm bżonn. U dan l-istess jott għal-lokalitajiet kollha. Smajnihom lilhom ukoll, għalihom għalulna rebħa ta' kunsilli jriduha biex ipinġu l-mappa blu għalulna. Araħna meta nħarsu lejn il-lokalitajiet aħna il-bajda u l-ħamra naraw. Ippruvaw kemm il-darba jkissru lil dan il-pajjiż. Imma ma rnexxilhomx u mhux se jirnexxilhom lanqas illum. Lanqas pandemija ma kisritu l dan il-pajjiż.
aħseb wara establishment li rbaħnilu u nibqaw nirbħulu sakemm nibqaw maqudin. Għanna ekonomija b'saħħitha u se jkollna ekonomija aktar b'saħħitha. Ħloqna eluf ta' impjiegi u se nibqgħu noħolqu aktar impjiegi ta' kwalità. Saħħaħna l-għajnuna fl-oqsma soċjali, imma se nsaħħuha aktar għax bekk nagħtu s-saħħa lil Maltin. Il-vot ta' 8 ta' Ġunju huwa vot għal dan kollu. Huwa vot favur il-ġustizzja għal min ħadem b'mod ġust u rettu lejali lejn pajjiżna. Huwa vot favur lokalitajiet isbaħ. Huwa vot favur Ewropa għalikom u mhux għall-avvanz tal-karriera personali tagħhom. Vot favur li nkomplu fit-triq tal-progress u tas-suċċess. Id-deċiżjoni se tkun fidejkom, is-saħħa fidejkom, is-saħħa l-Mostin, is-saħħa l-Awċin, is-saħħa lil-Maltin. Grazzi, minn qalbi, grazzi. Fil-Mosta, il-poplu Malti Wawċi jgħid grazzi lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. Grazzi wkoll is-Sinjura tiegħu Dr. Lydia Abela bħalissa jinsabu hawnhekk. Nixtieq minn qalbi nirringrazzjakom li segwejtuna fuq il-medja soċjali tal-Partit Laburista. Grazzi wkoll li segwejtuna fuq l-istazzjonijiet One, Televiżjoni u r-radju. Ikkalla jrid l-attivitajiet ikomplu għada fil-5:30 ta' filgħaxija u fis-6:30 ta' filgħaxija. Segwu il-medja tal-Partit tal-aktar informazzjoni. Nhar il-ħadd li ġej mastreli oħra din id-darba miż-Żurrieq. Il-ħadd tajjeb, jum l-om tajjeb il-kulħadd. Grazzi tal-li kontu magħna u nawguralkom il-ġurnata tajba.